church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Aħna bħal Ġakob nissiltu ma' Alla. Hekk se naraw illum fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi kif Ġakob għadda lejl jissielet ma' Alla. Għaliex? Kif? X'jiġifieri? Hekk kellu dawn id-domandi Ġakob u hekk ikollna aħna. Nitolbu l-Mulej li l-battalja tagħna ma' Alla ma tkunx battalja li rridu nirbħu aħna, imma li nħalluh jurina lilu nnifsu. Dawn il-ħsibijiet jew narfu ħtijietna ħan iċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lilna l-koll b'ferħ qaddis u għatijena bla tmiem il-dawk li inti ħlist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob qam bil-lejl u qabad in-nisa tiegħu u ż-żewġ qadejja tiegħu u l-11 uliedu u qasam il-mogħdija ta' Ġabbok. Qabadhom u għaddihom ix-xmara b'kull ma kellu. Imbagħad Ġakob baqa' waħdu u ġie raġel u baqa' jissara miegħu sa ma beda jisbaħ. U meta ra li ma setax għalih, messlu l-aksa ta' koxtu u l-aksa ta' koxxet Ġakob fekket u jissara miegħu. Imbagħad qallu, ħallini mmur għax qiegħed jisbaħ. U Ġakob wieġbu, ma nħallikx jekk ma tberiknix. U dan staqsih, inti x'ismek? Ġakob wieġbu. U dak qallu, ma jkunx aktar jismek Ġakob, iżda Iżrael, għax int issarajt ma' Alla u mal-bnedmin. U rbaħt. Staqsih Ġakob,
u qal, ejdli x'ismek. U wieġbu, għaliex tistaqsini ismi? U birku hemmhekk. Għalhekk Ġakob sejjaħ dak il-post Penuel, għax qal rajt lil Alla wiċċ imwiċċ u ħajti ħelsita. U x-xemx kienet telet meta għadda minn Penuel itsappab fuq koxtu. Għalhekk sal-lum wlied Iżrael ma jiklux in-nerv tal-koxxa li hemm fl-aqsa tal-koxxa, għax Alla qabad lil Ġakob mill-erq tal-aqsa ta' koxtu. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek mulej. Flimkien. Jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek mulej. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-għajta tiegħi. Għati widen għat-talb tiegħi. Bla huma xoftejja. Flimkien jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek mulej. Min għandek toħroġ il-ġustizzja għalija. Għajnejk jaraw is-sewwa. Jekk tiflili qalbi, jekk bil-lejl iżżurni, jekk inti ġarrabni, ma ssib ebda fija. Flimkien jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek mulej. Insejjaħlek għax inti tweġibni mulej. Ressaq widintek lejja, isma' klimi. Uri tjiba tiegħek tal-għaġeb, int li teħles mill-edewwa lil min jittama fil-leminija tiegħek. Flimkien Jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek mulej. Bħal-ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġwenħajk kenninni. Imma jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Flimkien Jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek mulej. Jiena rajt tajjeb, jgħid il-mulej, jiena naraf in-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejja kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu, il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Jitolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat aktar ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fil-ħajja għandna żewġ attitudnijiet. Jew tagħti każ, jew ma tagħtix każ. Waħda mit-tnejn. Jew tammetti, jew ma tammettix. Jew verament temmen, jew ma temminx. Huma żewġ attitudnijiet dejjem bażla. U donnu dawn il-Fariżej għamlu għażla.
għażla kif jgħid il-Malti li jmeru is-sewwa magħruf dejjem u kull ħin. Dak li jagħmel Ġesu imeruh. Ma ċċettawhx u allura għamlu din l-għażla. Kull ma jgħid Ġesu immeruh. Kull ma jagħmel Ġesu aħna narawh kontlarju. U allura għandna din il-ġrajja tal-lum li Ġesu jagħmel dan il-miraklu u l-imbikkem jitkellem, imma huma qalu le dan bis-saħħa tal-Belzebul qed jagħmelhom il-mirakli. Jiġifieri ma ċċettawhx il-Ġesu. Għamlu l-għażla li jwarbuh. Ara Ġakob mhux hekk għamel kif rajna fl-ewwel lezzjoni. Ġakob mill-ktieb tal-Ġenesi rajna li għamel lejl jissara ma' Alla. Di x'jiġifieri? Jiġifieri li Ġakob wara li kien ħa deċiżjoni li l-familja tiegħu se tmur issa f'art oħra u allura għadda l-ġid kollu tiegħu bil-familja kollha tiegħu fuq il-parti l-oħra fejn kien se jmur jammar u joqgħod, u għadda lejl jissara mal-mulej. X'kienet din is-sara tiegħu? X'kienet din il-ġlieda mal-mulej? Jitkellem miegħu, jgħidlu, jistaqsih x'jiġifieri għalfejn, kemm se nieħu dan il-pass fis-sigur u l-bqija, dawn id-dubji kollha. Din kienet il-ġlieda ta' Ġakob mal-mulej li ma kienx ġlieda ħirġa mill-bibeda jew mill-vendikazzjoni, imma ġlieda miegħu innifsu quddiem Alla biex jifhem il-verità sħiħa. U Alla birek il-Ġakob għaliex għamel din il-ġlieda miegħu. Birku għax Alla ma jiddejjaqx min jersaq quddiemu u jitkellem miegħu. Alla ma jiddejjaqx min jersaq quddiemu u jferrahomtu miegħu. Alla ma jiddejjaqx jipprova jenna nifmu il-verità. Imma mhux kull verità qiegħda biex tiftihem mill-ewwel u dak il-ħin kif jidhirlek int, kif tħoss int, kif tixtieq int. Inti tibqa' tissara mal-mulej, Malla l-imbirek. U għalhekk kien hemm din ir-relazzjoni intima bejn Alla u Ġakob. U Alla jistaqsih il-Ġakob, tgħid ma kienx jaf x'ismu, u qallu inti x'ismek? Biex jgħidlu jien irrid nidħol f'relazzjoni miegħek. Qallu Ġakob. U Ġakob ukoll b'kurżità staqsa lil Alla x'ismek? Ma Alla ma wieġibx, għax Alla huwa dak li hu. Alla huwa dak li lilna m'għandniex bżonn inkunu nafu x'ismu, imma nersqu lejh b'kunfidenza bla tarf għax hu missierna. Din hija l-verità. Ersaq lejn Alla għax hu missierek. Il-missierek int ma tistaqsih x'ismu u tgħidlu pa, tgħidlu missier. Kif San Pawl qalilna il-kelma Abba, mhux biss missier, imma biktar intimità bħal meta aħna ngħidu Daddy, Papa, nersaq lejk. Jien għandi din ir-relazzjoni miegħek. M'għandix bżonn l-isem tiegħek, imma għandi bżonn li jiena nkun inħoss il-konfidenza tiegħek fija u jiena fik. U għalhekk Ġakob sejjaħ dan il-post Penuel għax qal iltqajt Malla wiċċ imbuċċ. Iltqajt Malla fid-diffikultà, iltqajt Malla billi ferrajt omti miegħu, iltqajt Malla billi staqsejtu. Ma tanix tweġibiet bil-fors, imma żgur li jmexxini. M'għandniex inkunu supervi fir-relazzjoni tagħna Malla bħalma kienu l-Fariżej li ma ridux bl-ebda mod jilqgħu jaċċettaw il-Ġesu. Manna jkollna l-umiltà, il-fiduċja, it-tama, għax falla hemm l-imħabba. Għax Alla fihem l-imħabba ejjew nitolbu li din l-imħabba tasal lil kulħadd. U għalhekk il-Vanġelu tal-lum forsi wieħed jgħid imma x'għandha x'taqsam l-ewwel biċċa mat-tieni biċċa tal-Vanġelu tal-lum.
imma l-Vanġelu tal-lum qed jerġa' jgħidilna iva biex Alla jasal għand kulħadd u kulħadd ikollu l-libertà li jilqa' Alla, ma jkollux is-supervja tal-Fariżej, imma l-umiltà ta' min irid jersaq lejn Alla, hemm ħafna xogħol x'isir. Għalhekk iridu nitolbu għal ħaddiema fl-għalqa tal-mulej biex jibqgħu jgħinuna, jarfuna kif nagħmlu l-ġlieda tagħna malla b'umiltà, dak Alla li jilqana, dak Alla li jmexxina, dak Alla li nafdawh. Imma jrid ikollna min imexxina, il-ħaddiema fl-għalqa tal-mulej. B'dawn il-ħsibijiet ta' fiduċja f'Alla, ejjew issa nresqu t-talb u x-xewqat tagħna. Ibqa' mulej dawwa lill-Knisja, wagħti lill-Knisja ħaddiema skont qalbek biex verament iwasslu il-kelma tiegħek, il-preżenza tiegħek fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Tħallix is-supervja tibqa' taħkem lid-dinja fejn għandna tant konflitti frott is-supervja. Tina l-umiltà. Għati il-qawwa tal-umiltà il-kull min qiegħed imexxi biex jispiċċaw il-konflitti kollha fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal kull min mġarrab mulej biex jersaq lejk b'dik it-tama, b'dik il-fiduċja li kellu Ġakob. Ma jiddejjaqx jissara miegħek, imma fl-aħħar jinduna li inti trid tmexxih għal verità u bil-qawwa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal ħutna li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex issa huma jgawduk, ma baqalhomx bżonn jissaraw miegħek, imma verament jidħlu fil-post Penuel għax jaraw l-Alla wiċċ imwiċċ. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna dejjem nissiltu magħna nfusna biex ninżgħu is-supervja u nintelqu b'fiduċja bla tarf fidejk għax int missierna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna, ibqa' mexxi ħajjitna. Ejna narfu il-verità fid-dawl tiegħek li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija ssaffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil-ħajja tas-sema bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U jroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leone, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu il-mulej Ġesu kif qalilna taħwa u liet l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħatti għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna hekk kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajl lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Araw blima ozza ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ħlesejna u għafmana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum nimmeditaw ukoll naħsbu l-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru meta Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u ħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, u għafrilna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħalniex fit tiġrib, iżda ħilisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna dnubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha, u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna dnubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, riti kulli bentijek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irweħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, u għafrilna d-dobietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-difu. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lija. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja.
Itlob għalina. Amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob torri għalina. ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tal-aqda, Itlob għalina. bib tas sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella fis-sema, Itlob għalina. sultana ta' Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Affrilna nitolbu. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbu. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Henna lina. itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbuk mulej nissel fi qlubna, aħna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Ġesu Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu,
Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Talla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbierek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.